Id-Deputat Nazzjonalista Claudio Grech qal li fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx gwerra. Grech qal dan meta kien qed jiġi intervistat fuq l-istazzjon tar-Radju tal-Knisja li tratta l-kriżi politika fil-Partit Nazzjonalista. Huwa prova jagħti l-impressjoni li l-grupp parlamentari mhux maqsum bejn il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil u l-fazzjoni tal-kap Adrian Delija. Jiena taw isu riflessjoni li din hija hemm xi gwerra enormi interna li mhijiex. Grech għamel din id-dikjarazzjoni surreali ftit jiem biss wara li d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi inkludih ma' grupp ta' deputati li sejħu lil Adrian Delija biex iwarrab minn kap tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt huwa kien wieħed minn dawn id-deputati li għamel tiegħu stqarrija li ħarġu l-istess fazzjoni ta' Busuttil li sejħu għar-riżenja ta' Delija mit-tmexxija. Din mhux l-ewwel darba li Grech qal li fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx fazzjonijiet. Jien nassigurak li m'hemm l-ebda fazzjonijiet, m'hemmx fazzjoni waħda fazzjoni l-oħra. Nassigurak li daqmu minnu assolutament xejn. Saħansitra wasal biex qal li din hija narrattiva li ħareġ biha l-Partit Laburista. Fl-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista l-Viċi Kapu Xenti tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo akkuża lil Grech li qatt m'għamel xejn għall-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.